Kien ippubblikat tarif dwar kem kien hemm nies fuq streċer f'Mater Dej bejn Ġunju u Settembru ta' din is-sena. Tarif li juri li kien hemm tnaqqis drastiku meta mqabbel mal-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista. Fil-fatt jekk wieħed il-perjodu minn Ġunju sa Settembru ta' din is-sena mal-istess xhur fl-2012, isib li dakinhar kien hemm 1886 pazjent iktar li għaddew il-lejl fuq streċer. Il-Segretarju Parlamentari as saha Chris Fern spiega li bejn ġunju u settembru ta' din is-sena kien hemm biss 169 minn dawk magħrufa bħala Stretcher Nights. Fl-istess xhur tal-aħħar sena tal-Gvernazzjoni kien hemm 2055 persuna fuq Stretcher. Minkejja dan it-titjib is-Segretarju Parlamentari Chris Fern sostna li xorta waħda jrid isir aktar. Fir-reħna nixxielna minn 2055 innizlu mal-169. Għatmux mux bizzajet ridun nizlu għu ma' şey. Fern kellu kol klim ta' apprezzament għall-sforz tal-ħaddima fl-isptar biex dan kien possibli. Progburi ħafna bil-tobba, bil-nurses, bil-nis li għat fl-isptarijiet jittana li għedin jamnu dal-effert kbir biex jamnu dal-absa fil